F'karriera ta' avukat li bdiet fl-1984 u ntemmet wara 9 snin bħala ġudikant l-imħallef Tony Abela sellem għall-aħħar darba l-Bank tal-Ġudikatura. Fawla pakkjata teħ l-aħħar tislima l-imħallef Abela sellem lill-Ġudikatura, lill-familja u lil kull min ħadem miegħu. Iktar minn hekk kelma biex il-Bank tal-Ġudikatura dejjem jiġi rispettat. Ir-rule of law ma tiġix għal-karazz. Mhux meta toġbok sentenza tfaħħal il-qorti u meta mbagħad sentenza ma tix dak li tixtieq tibda tikkritika l-qorti. Ir-rule of law ħafna aktar minn hekk u għal dawk ngħidha ċara x'inha m'għandix fajta fis-sinin tal-affarijiet. Għal dawk li pretendu li dejjem għandhom raġun kemm jekk naħħa u kemm oħra ngħidilhom ċara. Buntom sa tinfluwenzaw. Tkellem dwar il-prinċipji tar-rettezza. Opra tajba ma tagħmilx bniedem tajjeb. Imma bniedem tajjeb jagħmel l-opri tajbin. Iġifieri dak li aħna nagħmlu għal wiċċ bniedem għalina ma jiswa xejn. Iżda dak li nagħmlu ċandna sens ta' ġustizzja inwettquh mingħajr biża' u mingħajr riservi, dak għandu ħlasja mhux biss din id-dinja, imma ngħidilkom li teologu anke fid-dinja. Irrefera l-bidu tat-terminu tiegħu bħala mħallef għan li kienu żminijiet ta' sfida. Dħalt b'rasi baxxija. Però issa ma rridx ma nafx niftaħar l-nifsi. Però llum jiena ħireġ b'rasi mollija. Dak kollu li stajt nagħmel, dak kollu li stajt nagħti drittijiet li rajt ta' nies jifirku, nies jibku, nies li finalment jgħidu fl-aħħar ħadna l-ġustizzja. Is-sodisfazzjon li tik is-sentenza hija xi ħaġa għall-biża'. Għaliex aħna l-ġudikanti, aħna l-beltalla fid-dinja. Grazzi. Preżenti fl-awla kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru Jonathan Attard, flimkien ma' membri tal-Bank tal-Ġudikatura, avukati u uffiċjali tal-qorti. Il-Prim Ministru Abela f'kitba fuq il-mezzi soċjali sellem lill-imħallef Abela u qal li l-arfin li kellu dejjem użah biex jaqdi r-Repubblika ta' Malta. Qal li l-imħallef Abela kien fost l-ewwel avukati fl-istorja illi jingħaqad fuq il-Bank tal-Ġudikatura wara li għaddew b'suċċess mill-iskrutinju tal-Kumitat dwar ħatriet fil-Ġudikatura. Il-Prim Ministru Abela qal li l-imħallef Abela dejjem qal dak li jħoss, iżda dejjem b'rispett u biħsieb biex iwassal messaġġ ċar favur is-sewwa u dak li hu ġust.